Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor mis-sensiela id-dibattitu. Is-suġġett magħżul għallum huwa s-settur edukattiv. U biex niddiskutu dan is-suġġett miegħi nilqa' bi pjaċir fuq naħa għandi lill-Professur Karm Borg bil-Fakultà tal-Edukazzjoni fl-Università ta' Malta u fuq in-naħa l-oħra għandi l-Sur Jude Zammit li huwa Direttur Ġenerali fid-Dipartiment tal-Kurrikulum, Tagħlim tul il-ħajja u l-impjegabilità. Grazzi ħafna tal-ilqajtu l-istedina. Mela, aħna se nitkellmu fuq l-edukazzjoni prattikament. Imma x'inhija l-edukazzjoni? Ħafna drabi nisimgħu aħna illi s-suċċess fil-ħajja, ċoe iċ-ċavetta s-suċċess fil-ħajja hija l-edukazzjoni. U meta nkunu qegħdin anke niddibatti suġġetti u ma naħorġux bi proposti konkreti ta' soluzzjonijiet, ħafna drabi nispiċċaw ngħidu hemm bżonn li nedukaw ruħna iktar fuq is-suġġett. Nisimgħu bl-edukazzjoni formali, edukazzjoni informali, edukazzjoni holistika, edukazzjoni akkademika, edukazzjoni tul il-ħajja. X'inhi eżattament id-definizzjoni ta' edukazzjoni? Huwa proċess ta' żvilupp fil-persuna, huwa terminu astratt u pjuttost ideoloġiku, jew hija xi ħaġa konkreta li ma nistgħux ngħaddu mingħajrha, ma nistgħux ngħixu mingħajrha. L-edukazzjoni hija kontributur għall-iżvilupp ekonomiku u soċjali jew hija benefiċjarju tal-iżvilupp tas-soċjetà. U kif jitkejjel is-suċċess jew il-falliment tal-edukazzjoni? L-edukazzjoni titratta biss it-tagħlim, it-tarif u l-erf. Dawn huma mistoqsijiet li se nippruvaw niddiskutu fil-ħin limitat illi għandna illum, naturalment fil-kuntest tal-lokal tagħna, ġifieri fil-kuntest tas-settur edukattiv pajjiżna. Ħanibda minnek, Prof, jekk ma jimpurtax. L-edukazzjoni xi tfisser? L-istrutturi edukattivi illi bnejna matul iż-żminijiet huma msejsa fuq pedamenti sodi, ġifieri aħna qegħdin f'sitwazzjoni li nistgħu nilqgħu għall-isfidi tal-ġejjieni. L-ewwel ħadd pjaċir b'nota minn tiegħek, pjuttost sarkastika li s-soċjetà donna kull inkwit li għandha titfaw f'ħoġor l-edukazzjoni, bħalli kieku l-edukazzjoni hija bakketta maġika u ħafna drabi kif għadt inti, meta niġu darna mal-ħajt u m'għandniex soluzzjonijiet, itfaħħa fuq l-edukazzjoni. Isa shortcut tajjeb għal kull problema li jista' jkollna. Mela jekk għandna problema itfaħħa fuq l-edukazzjoni, jekk għandna problema tort tal-edukazzjoni. L-edukazzjoni ovvjament hija ħafna iktar komplessa minn hekk u ħafna iktar mifruxa minn hekk. U forsi it-tweġiba tiegħi mhix mistennija biżżejjed. Jiena ngħid li kull tlaqqih tal-bniedem, kull konverzazzjoni tal-bniedem, anke f'dan l-istudju bħalissa aħna tlieta flimkien mal-camera persons u t-telespettaturi, dak huwa mument edukattiv. Mela il-proċess edukattiv li semmejt inti allura għamilt tajjeb li użajt dik il-kelma u mhux prodott. Aħna maħniex qegħdin nixtru xi bottijiet tal-piżelli bl-edukazzjoni, imma dejjem minn proċess. Huwa proċess dejjimi, huwa proċess tul il-ħajja, huwa proċess li huwa sum total biex tgħidu it-totalità ta' kull inkontru uman li jkollna f'ħajjitna. Mela jekk inti għandek il-kappillan qed jitkellem minn fuq l-ambone, dak huwa mument edukattiv. Jekk għandek politiku li għad taħt it-tinda jitkellem mal-massa, dak huwa mument edukattiv. Jekk għandek il-ġenituri jitkellmu ma' uliedhom, dak huwa mument edukattiv. Għaliex qed ngħid hekk? Għaliex meta inti titfa' responsabilità fuq l-iskola, awtomatikament x'aktarx qed tfarfar minn responsabilità kollettiva li għandna lejn l-edukazzjoni. Mela jekk għandna preġi fl-edukazzjoni, jekk għandna forsi nuqqasijiet u sfidi fl-edukazzjoni, dik hija responsabilità kollettiva tagħna u mhux sempliċement tal-għalliem fil-klassi. Mela dan huwa punt importanti. L-edukazzjoni ma tistax tgħix weħedha. Mela jekk inti għandek tifel li llum ma jafx jekk hux ħajorqod u fejn ħajorqod, jekk hux ħajjiekol, dik mhix
ovvjament ixxu sempliċement tal-iskola u tal-istituzzjonijiet formali, mela ovvjament hawnhekk qegħdin ngħidu li mhux biss fuq livell ta' massa din nitkellmu ma' wkoll fuq livell ministerjali. Aħna mdorjin naħsbux vera l-edukazzjoni hija territorju tal-Ministeru tal-Edukazzjoni, però x'jiġri fil-politika fiskali, x'jiġri fil-politika kulturali, x'jiġri fil-politika soċjali, x'jiġri fil-politika ekonomika, ta' kollu għandu impatt fuq il-ħajja tal-bniedem. U meta l-ħajja tal-bniedem tkun komda, moħħu jista' jiffoka fuq l-edukazzjoni, imma meta mhix komda, u allura tidħol dan il-politika kollha li qegħdin nitkellmu dwarha, l-aħħar ħaġa li tiġi f'moħħu hija l-edukazzjoni. Mela importanti li nifhmu li l-edukazzjoni hija proċess tul il-ħajja, hija ovvjament it-totalità tal-inkontri kollha li jkollna fil-ħajja li l-istudenti ngħidulhom grazzi. Għax jien grazzi għal dawk il-konverzazzjonijiet kollha li kelli magħkom. Kieku ma kinux dawk, jien forsi bniedem differenti. Tajjeb, u ovvjament hija responsabilità kollettiva. Mela, ġud, l-opportunitajiet u l-inċentivi fl-edukazzjoni huma pjuttost ekstravaganti ngħid huma kbar. M'hemmx dubju li l-gvern qed jivvota biljuni llum biex imorru għall-edukazzjoni. Anke fejn jidħol il-negozju, ġifieri fis-sens ta' negozju ta' servizzi edukattivi, it-turnover hija enormi, ġifieri. Imma meta tara da kollu, dal-investiment dal-biljuni kollha, qegħdin nieħdu ir-return on investment kif ngħidu, ġifieri meta inkejlu l-progress li qed isir, aħna m'għandniex inkejluh abbażi ta' kemm qed nonfqu jew kemm qed tkun l-ispiża fl-edukazzjoni, ma dak li qed ninvestu qed nieħduh lura jew inkella din hija kwistjoni ta' valur iktar milli ta' prezz. Leonet ngħid illi hija bitrejn vordiri l-investiment fl-edukazzjoni se jagħti lill-persuna jmini kemm ħajati valur, kif ukoll se jkun investiment għal dak l-individwu u anka għal id-dinja hemm barra. U ikun żball illi jekk naħsbu pereżempju li l-edukazzjoni lan tagħha huwa wieħed illi iforni lill-industrija għaliex l-edukazzjoni tmur lil hemm minn hemm u llum il-ġurnata iktar u iktar nemmnu f'dan minħabba dawk il-ħiliet illi qed naraw illi qegħdin jiġu ħanajtek imminati minn diversi affarijiet. Pereżempju, hekk qed ngħidu ħiliet bażiċi. Illum il-ġurnata x'qed nifhmu bil-ħiliet bażiċi, il-ħiliet illi inti tieħu ħsieb tiegħek innifsek, illi inti tkun tempatizza ma' persuni oħrajn, illi inti tkun kapaċi taħdem fi grupp. Mela l-edukazzjoni m'għandix tiffoka biss biex trawwa mill-persuna li tkun lesta għall-industrija ilha ma hi, imma għandha propju biex tagħmel dik il-persuna persuna b'mod olistiku. Rigward ir-return qed nieħdu mill-edukazzjoni. Kif qed tajjeb inti f'pajjiżna hemm investiment b'saħħtu fl-edukazzjoni. Però tajjeb wieħed irid jaċċenna wkoll aċċenna lih il-kollega illi l-edukazzjoni ħafna jemnu jew jaħsbu li hija dik li taqa' taħt ir-responsabilità tal-iskola. L-edukazzjoni titlaq mit-twelid, tibda fil-familja, tgħaddi minn proċess nazzjonali li huwa l-edukazzjoni fl-iskejjel, però mbagħad tibqa' għaddejja tul ħajtek kollha. Terġa' tiġi l-familja, jerġa' jiġi l-post tax-xogħol, terġa' tiġi inti bħala ġenitur, jekk tkun ġenitur, bħala kollega, dan kollu huwa mill-proċess li għandu jimpatta fuq l-edukazzjoni tal-individwu. Waħda minn nuqqasijiet li forsi naraw illum huwa sfortunatament nuqqas fl-involviment tal-ġenituri. Sintenti mhuwiex kollha u mhux neċessarjament għax-xogħol tagħhom. Għaliex id-dinja il-mod il-pass maġġer kif mixi għad-dinja f'ċertu setturi u dan mhux qed nitkellem għal Malta biss, qed nitkellem in ġenerali. Sewwa jiġifieri l-involviment tal-ġenituri minħabba ħafna responsabilità oħra li għandhom jista' jkun illi tiħalli impatt ukoll. Però sintendi pajjiżna qed jinvesti bis-saħħa fl-edukazzjoni. Prova ċara ta' dan hija l-istrateġija nazzjonali li ġiet varata s-sena l-oħra illi qed tagħti mhux biss il-viżjoni fejn irridu mmorru, imma tagħti wkoll miżuri ċari ta' x'irridu nagħmlu biex nilħqu il-miri li għandna
sal-2030. Voldri hemm strateġija li qed tgħidilna pass pass aħna xogħol rridu nagħmlu, ħafna minnu biex ma ngħidx il-maġġoranza bdejnieh, jiġifieri x-xogħol huwa kontinu. Sfida kbira fl-edukazzjoni bħal setturi oħra fid-dinja tal-lum hija illi il-pjattaforma tinbidel mill-lum għal għada. Illum nidħlu fil-post tax-xogħol ħarajtek għandna knowledge ta' xed jiġru madwarna, naraw li dak inbidel. Biex insemmi waħda fost il-ħafna hija l-użu tat teknoloġija u l-intelligenza artifiċjali. L-impatt kbir li qiegħda tħalli jiena ngħid li għadna qaset nindunaw l-estremità ta' impatt li qiegħda tħalli fuq mhux l-edukazzjoni biss. Allura aħna tagħmlilna ħajjitna aktar diffiċli. Għaliex fl-edukazzjoni aħna ma nistgħux nibqgħu riġidi mingħajr ma nirrispondu il-ħin kollu għal dan it-tibdil li qed isir madwarna, jekk aħna il-persuna f'data f'idejna l-istudent irridu nattrezzawha bl-aħjar ħiliet possibbli biex għadha pitada tkun kapaċi tinnavika ruħha fid-dinja hemm barra illi iktar ma jgħaddi żmien iktar qed tiġi komplessa. Illum spiċċa li inti titgħallem xi ħaġa għal ħajtek illi inti tajt jien ħanistudja biex inkun inġinier f'dik l-erja jew għalliem jew perit. Illum x'qed naraw illum mhux neċessarjament se jkun ir-realtà tas-sena d-dieħla. Allura dik hija diffikultà kbira miżjuda fuq id-diffikultajiet kollha l-oħra biex ma noqgħodx nidħol fid-dinamika tal-familji, tal-persuni illi min huma l-klijenti tagħna fl-iskejjel li ġej minn pajjiżi differenti, kulturi differenti, hemm ħafna sitwazzjonijiet li qed jinbidlu mhumiex is-sitwazzjonijiet li kollna mdorrijin għal snin twal bihom. Ma nafx tippermetti li x'nibni jew nkella ovvjament inżid ma għaliex ovvjament inti bdejt bl-investiment li jagħmel il-gvern u li jagħmlu gvernijiet differenti u nista' ngħid b'ċertezza anke meta nikkumparaw f'kuntest Ewropew li l-investiment huwa altru li huwa aċċettabbli u ta' min ifaħru. Ġifieri m'hemm l-ebda dubju li hemm impenn mill-lat finanzjarju. Però il-finanzjament tal-edukazzjoni hija speċjalizzazzjoni fiha nifisha Manwel, ġifieri għandek papers, għandek journals, ġifieri li ħorġu regolarment. U wieħed mill-kmandamenti ta' dan kollu huwa li l-flus jagħmlu differenza, però mhux dejjem jagħmlu id-differenza, hemm limitu fl-investiment fejn issa jieqaf jagħmel differenza l-flus imma jridu jagħmlu differenzi oħrajn. Ġifieri din iridu napprezzawha wkoll. Ġifieri li nkomplu nippumpjaw il-flus tajjeb mhux neċessarjament se twassal għal progress f'dak li għandu x'jaqsam mar-riżultati li inti tkellem dwar u għandek dritt bħala ċittadin issaqsija din mistoq. Kif inhu possibbli tajjeb li pajjiżi b'GDP inqas minna qegħdin fuqna fil-gradwatorja. Din hija mistoqsija li mhux biss hija finanzjarja, imma hija morali, hija etika, hija politika fuq kollox u hija politika. Għaliex meta wieħed janalizza dawk it-tfal tajjeb li sfortunatament jagħmlu parti minn dik it-30% li donna ma nistgħux neħilsu minna li għadhom f'livell verament baxx, dawn ħafna minnhom u dinha minn analiżi mhux qed nivvinta minn żnieti huma qoliet il-ħaddiema. Mela jekk aħna ħan nitkellmu fuq ġustizzja soċjali għandna impenn qawwi. Mela l-hekk imsejjaħ falliment mhuwiex mifrux, ma huwa ikkonċentrat propju fi klassi soċjali partikolari. Fil-fatt jekk trid inkompli inżid fl-analiżi tiegħi għandek l-iktar is-subien, għandek l-iktar is-subien Maltin u ovvjament is-subien Maltin b'diffikultajiet fit-tagħlim u b'diżabilità. Dawn huma l-iktar 4 elementi li jsawru ħafna minn dawk it-30% li aħna din nitkellmu dwarhom. Biex inkompli miegħek daqsxejn, issa kompli l-argument tiegħek ukoll, imma għax kważi prevedejt li l-mistoqsija li xtaqt nagħmellek. Bħalissa qed nitkellmu ħafna dwar il-mudell ekonomiku tal-pajjiż. Issa varajna wkoll il-Malta Viżjoni 2050. U allura x'mudell edukattiv issa se nadottaw biex ikun sinerġija mal-Viżjoni 2050, għalkemm aħna nafu li l-istrateġija nazzjonali twassalna
6 snin kull ma kellha bdiet is-sena l-oħra ġifieri sa l-2030. Il-viżjoni qed immorru lilin minna. Issa jiena il-preokkupazzjoni tiegħi sa ċertu punt hija li meta qegħdin fl-era diġitali tal-lum sewwa, minkejja dan, ġifieri, għad għandek l-litterizmu fil-pajjiż, għandek nuqqas ta' skejjel ta' snajja, nuqqas ta' liema, early school leavers, slow down fis-suġġetti ta' xjenza u l-matematika, u għandek diversi sfidi. Allura jien nibda ngħid fejn qegħdin fl-edukazzjoni. Għandna l-istrateġija se toħodna sal-2030, għandna l-viżjoni Malta sal-2050, għad għandna dawn il-feriti fil-qasam edukattiv. X'inhi triq il-qudiem? Il-ġlida għal-ġustizja soċjali, Manuel, hija ġlida dejjima. Ara ma mmorrux niġru bl-idea li xi darba se naslu 100% biex insolvuha. Insa. Okay? Ovvjament mill-istudji tiegħi fl-istorja, mhux biss Maltija, ma' Ewropea nista' ntik din il-garanzija. Ġud semma punt importanti, jidher li jew kategorija jew forzi fil-pajjiż, u mhux fil-pajjiż biss, din hija ġlieda Ewropea u din hija li donnom ipperswedew lill-awtoritajiet jew ċertu nies ta' influenti li l-edukazzjoni għandha sservi lill-ekonomija. Jekk ħanaqgħu għal din l-idea, tajjeb, ovvjament semmorru mhux il-bot mill-vera edukazzjoni u fil-fatt jiena ngħid li iktar ma nenfasizzawha din se jkollna inqas edukazzjoni jekk se naqgħu għaliha fil-futur u aktar taħriġ. U hemmhekk ukoll ikun it-tmiem fl-opinjoni tiegħi tal-proċess edukattiv. Kif bdejna fil-programm din huwa suġġett kumpless. Ħantik ħiel ta' kemm jekk aħna ħanifokaw biss fuq ħiliet għall-ekonomija semmorru żmerġ. Ir-riżultati PISA jtuna ħiel tajjeb ta' fejn qegħdin f'dak li għandu x'jaqsam ma' ħiliet bażiċi. U ovvjament meta joħorġu dawn ir-riżultati, wieħed irid jirrifletti. U r-riżultati PISA mhumiex riżultati iżolati, qed jiġu konfermati kull darba mir-riżultati SEC. SEC huwa low level antik tagħna. Ġifieri meta nitkellmu fuq 30% pereżempju li ma jirnexxilhomx ilqu l-livell bażiku tal-matematika, prattikament qegħdin insibu l-istess riżultat tajjeb fis-SEC. Ftit ġranet ilu kellna konferenza fej direttriċi tal-MCAS tħabbret ukoll li terz ta' tfal tajjeb li qegħdin imorru l-MCAS qed imorru propju mingħajr il-ħiliet bażiċi. Wara 11-il sena ta' skola obbligatorja. Issa kull storja għandha l-morali tagħha. Il-pożittiv huwa li dawn snin ilu kienu jibqgħu jitlajjaw fit-toroq dawn iż-żgħażagħ jitliequ fid-dar tajjeb jew inkella sfruttati fuq xi post tax-xogħol. Illum għandna infrastruttura li ovvjament mhux biss qed tilqagħhom imma persentaġġ mhux żgħir u sabiħ jitlu b'dawk il-sitwazzjoni u jiġi kwalifikati f'livelli ola minn din l-istituzzjoni, mellem morali sabiħa. Imma il-morali ma tiqafx hemmhekk, rridu nitniktu u rridu ninkwetaw u kważi rridu nirrabjaw li 30% ta' minn dak l-investiment li semmejna għadu hemm. Però l-istorja ma tiqafx bir-riżultati, x'għandna tendenza li għax it-tifel ġab ir-riżultati, mela ovvjament qed jieħu l-edukazzjoni tiegħu għas-seklu 21. U fejn nidħol l-istituzzjoni tiegħi l-università. Hemm studenti li għaddew mill-riżultati kollha mill-eżamijiet kollha. Ma xorta nsibu ċertu nuqqasijiet, il-ħsieb kritiku, il-ħsieb kreattiv, il-abbilta li inti tikkomunika f'livell mill-iktar profond. Dawn huma ħiliet għoljin hekk imsejħa tas-seklu 21 u maħniex insibuhom daqshekk komuni fl-istudenti universitarji tagħna li għaddejnilhom kull eżami, mela mhux biss għandna l-isfida tal-ħiliet bażiċi, imma wkoll għandna l-isfida ta' ħiliet sofistikati li ma tistax tgħaddi mingħajrhom fis-seklu 21. Ġifieri daqshekk hija komplessa l-ħajja. Fuq hekk għandi mistoqsija oħra ma għandu daqsxejn fuq Ġud. Ġud, jiena xi 20 sen ilu kont membru tal-MCESD, il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. U niftakar kien ikollha diskussjonijiet sħaħ dwar il-ħtieġa illi kemm jista' jkun l-istudenti mill-iskola joħorġu preparati għad-dinja tax-xogħol. Mhux qishom żewġ dinjiet separati minn xulxin. Sallum 20 sena wara għadni nismaħħa diskussjoni kemm l-iskejjel il-kurrikulu edukattiv tagħna qed jipprepara lill-istudent biex jiffaċċja id-dinja tax-xogħol. U meta ngħid jiffaċċja d-dinja tax-xogħol qed ngħid jien
anke dak li rigwardja soft skills, jidna, ġifieri meta jmur fuq dinna ta' xogħol mhux iħossu ħuta barra mill-ilma, ġifieri jew dinja rol li għandu jkollha s-sistema edukattiva, jew di xi ħaġa li tivolvi mbagħad once li tmur fuq ix-xogħol u mbagħad titgħallem fuq ix-xogħol ukoll. Issa di qed ngħidha f'kuntest ukoll. Għaliex fis-settur tax-xogħol illum għandna ħafna ħaddiema barranin. U il-ħaddiema barranin jiena l-iktar qed nirreferi għal dawk li għandhom jobs ta' kwalità, ġifieri high paid jobs. Di tfisser illi allura s-sistema edukattiva tagħna ma kienx ippreparata biex tipproduċi daw il-ħaddiema illi jkun jistgħu jieħdu dawn il-jobs? Le, jien ma naħsibx li tfisser hekk, però qabel inkompli fuq din il-mistoqsija li għamilt li xtaqt naċċenna xi ħaġa fuq li qal il-prof rigward anka studi internazzjonali. Jiena l-istudji internazzjonali intihom ħafna valur, il għaliex jagħtu stampa lil minn dik li ngħidulhom il-league table inti fejn jgħat ma' pajjiżi oħra lil il għaliex jidħlu f'ħafna dettall, allura tkun qed twaqqa ħafna il-valur tar-riżultati jekk tħares lejn din it-tabella biss. Allura matul is-snin aħna grazzi għall-istudji internazzjonali tallimna ħafna u tejjibna ħafna dak li qed nagħmlu. Tantu hekk li anka fl-aħħar Pisa urejna titjib f'diversi areas. Però fl-iktar studju internazzjonali riċenti li bħala livell huwa tal-livell tal-Pisa li aħna Malta nipparteċipaw f'7 studji internazzjonali mhux wieħed, imma fl-aħħar wieħed li ħareġ Diċembru li għadda fit-TIMSS li huwa studju internazzjonali fuq il-matematika u x-xjenza, Malta rreġistrat progress enormi. Għall-ewwel darba qbiżna l-medja internazzjonali. Voldi dan nitkellmu issa, ħareġ riżultat issa li sar f'dawn l-aħħar sentejn. Voldiri bizna ħafna drabi nħarsu per eżempju lejn l-pajjiżi Skandinavi bħala il-post fejn għandek tmur. F'dan l-istudju biżna l-Norveġja, biżna l-Franza. Voldiri xirrit ngħid rigward l-istudji internazzjonali. Ejja nibqgħu nħarsu lejhom, iva, imma mbagħad narawhom ukoll f'kuntest. Għaliex il-kuntest sħiħ tal-istudji internazzjonali qed juri li s-sistema tagħna qed turi titjib. Kif kont qed nitkellem mal-kollega tiegħi ftit qabel dal-programm, fl-edukazzjoni trid paċenzja kbira. Għaliex m'hemmx quick fix. Inti ma tistax tagħmel xi ħaġa llum u ħatara r-riżultat tagħha għada. Trid paċenzja kbira, trid tinvesti, trid tkun paċenzjuż nerġa' ngħid għax ir-riżultat se ddum biex tarah. Tittieħu żmien. Ma di tikkontrasta mal-ritmu illi għaddejja d-dinja bih, ġifieri mal-iżviluppi fit-teknoloġija kważi għadha bleeding ġew jienu nitkellmu fuq il-postera diġitali. Ħalli nagħti eżempju, nagħti eżempju eżattament kif qed tajt inti. Mela aħna nafu li d-dinja ta' madwarna qed tinbidel brata maġla. Aħna min iwassal it-tagħlim fl-iskola huwa l-għalliem. L-għalliem tista' tagħmlu f'ġurnata. Mela inti trid żagħżugħ illi jmur l-università jibda l-kors ta' għalliem. Għandu sentej 3-4 snin, sakemm ilesti l-istudji kollha, biex imbagħad tibatu fuq il-post tax-xogħol li huwa l-iskola. Mela għandek ċiklu twil, minn meta beda sakemm ħareġ, inbidlet id-dinja ta' madwaru. Ara kemm huwa proċess komplikat u kompless. Voldiri li ngħidu ħan nirrispondu fl-immedjat għat-taqlib li hemm barra, mhuwiex xi ħaġa ta' malajr u bekkat aċċennajt għal-paċenzja li għandna bżonn fl-edukazzjoni biex niġi għal-mistoqsija tiegħek fejn li 20 sen ilu kien jinstema mill-industrija isma' aħna l-istudenti li ħarġin mill-iskola mhumiex lesti għall-industrija tagħna. Jiena ngħidlek din il-kritika tibqa' dejjem. Għaliex l-interess tal-industrija mhumiex neċessarjament anke kif aċċenna għalihom il-prof aktar qabel huma neċessarjament il-ħiliet li aħna bħala edukaturi rridu inqisu li huma essenzjali u bażiċi għal persuna biex tkun kompetenti bħala ċittadin u tajjeb ukoll li naraw il-benesseri tiegħu. Voldiri aħna maħniex fabbrika ta' nies għall-industrija, mela dak il-ftit ta' mismatch, xi ftit jew wisq se jibqa' jkun hemm.
Biex ma ngħidux ukoll illi meta qegħdin ngħidu industrija partikolari, x'inhuma l-ħiliet eżatt li qiegħda tistenna l-istudent għandu jkollu? Huma ħiliet illi f'kuntest ta' skola tista' tgħaddihom lill-istudent? Għaliex? Għax aħna għandna limitazzjonijiet. Jekk għandek student 14-il sena, jista' fi skola, f'kuntest ta' skola, ikun qed jagħmel xi xogħol li jista' jkun pereżempju perikolus għal ħajtu, mela aħna għandna limitazzjonijiet ukoll. Voldi li dawn huma kollha affarijiet komplessi li jorbtu mat-tagħlim. Però jiena nħoss il-ħaġa importanti ħafna li għamilna f'dan ir-rigward f'dawn l-aħħar snin hija li aħna tniċċaqalqu mill-mudell illi niddependu biss mill-eżamijiet. Dik importanti ħafna. Għaliex l-eżami mingħajr ma nneħħulu l-valur, ma aħna maħniex inneħħu l-valur tal-eżami, ma x'aħna ngħidu. Ma sens ta' Imma x'aħna ngħidu. kompetizzjoni. Qed ngħidu li l-eżami ma jtikx stampa kompleta ta' inti x'taf, imbilli tagħmel eżami fl-aħħar tal-perkors tiegħek ta' satejn, 3 sigħat. Inti tak snapshot ta' dakinhar, xiftakart bl-amment. Mela ma takx stampa reali ta' imma inti verament x'taf tagħmel. Iktar milli x'tallimt, x'taf tagħmel. Għax jiena nista' ngħidlek tallimt ħafna ma naf nagħmel xejn. Dik hija l-ħila li rridu. Għalek skill-based. Allura aħna mxejna lejn dak il-mudell, issa l-lum il-ġurnata nibdew mill-primarja nassessjaw it-tfal b'mod kontinwu u persentaġġ b'saħħtu tal-marka globali li nagħtu l-tfal missa nidħol fil-mertu ta' marka jew mhux marka għax dak irrid iktar minn dibattitu wieħed għaliex huwa xi ħaġa iktar profonda. Imma li qed nagħtu l-istudent assessjali jsir matul is-sena. Allora l-allim tal-klassi jista' jara dawk il-ħiliet li mhux soltu tista' taqbadhom f'eżami, b'mistoqsija f'eżami li tikteb l-answer tagħha, imma tittara l-individwu jagħmilha. Mela allura qed nagħtu iktar importanza lej dak il-qishom huma ħiliet iktar milli inti qed tibbaża iktar fuq knowledge. Mela, ħaddur, profs, ħanibni fuq dak li għadu kemm għal-ġud. Għal xin għandi daqxej fissazzjoni fuq l-informed learning at the place of work. Yes. U xtaqt, inti bniedem ta' esperienza kbira, u xtaqt nieħu l-opinjoni tiegħek jiena dwar jekk hux possibbli li xi darba l-informed learning fuq il-post tax-xogħol ikun rikonoxxut. Aħna ħafna drabi llum għandek ħafna employers u jagħmlu sew illi jinvestu fi training, ġifieri jagħtu opportunitajiet lil ħaddiema tagħhom jisponsorjawlhom degrees biex imorru jkomplu jistudjaw, joħolqu training centers, ġifieri l-ħin kollu għaddejjin bi-training, imma dak huwa formali. Jien qed ngħid dak il-ħaddim li qed fuq linja tal-produzzjoni u għandu supervisor u supervisor qed jgħidlu isma' mill-esperjenza ra tittamilhom hekk l-affarijiet u allura jibda jitgħallem il-proċess u jibda jsir iktar effiċjenti u tiżdied il-produttività eventwalment. Da ma nistgħux nirrikonoxxuhom b'xi mod ukoll. Waħda mill-ikbar inġustizzji li ssir ma' Malta hija propju n-nuqqas ta' rikonoxximent issa b'mod iktar ġenerali, mbagħad niġew għall-industrija. Hija nuqqas ta' rikonoxximent ta' dan l-aspett edukattiv li huwa importanti ħafna li aħna bħala pajjiż żgur naċċellaw fih. Għaliex qed issir inġustizzja? Għax huwa diffiċli ħafna. Tajjeb għal min ovvjament qed jiddetta minn Brussell tajjeb x'għandna nkejlu. Li tkejjel l-edukazzjoni informali. Mela x'għamilna globalment. Standardizzajna l-aspettattivi, huma x'inhuma l-kulturi tagħna, huma x'inhuma l-istorija standardizzajna. Meta tistandardizza, titkejjel biex inti mbagħad tikkompara. Wara dak kollu li ma jistax f'moħħ il-bniedem jiġi mkejjel, ma nkejluhx. Issa aħna bħala pajjiż għandna tradizzjoni twila ta' edukazzjoni informali. Fejn ħadd ieħor forsi fl-Ewropa jgħidlek ir-radju ma tantx għadu importanti, aħna r-radju għadu importanti ħafna. Ixel ir-radju daqqa n-nutar, daqqa t-tabib, da kollu edukazzjoni informali u jien nibbenefika. Nixelu fil-karozza u tarani nisma' in-nutar u niftaħ par widnejn. Tiftaħ it-televiżjoni, programmi edukattivi ta' informazzjoni, etc.
U għalhekk qed ngħid li hemm qed issir inġustizzja kbira tajjeb ma' Malta illa għaliex imbagħad toħroġ l-istatistika u tgħidlek isma' aħna din hemm isfel. Dak li għandu x'jaqsam ma' edukazzjoni tal-adulti, aċċess għall-edukazzjoni tal-adulti. Min tgħid li terz importanti li għalija fil-kultura tiegħi tajjeb dak li huwa informali huwa importanti. Ejja ngħaddu issa għall-industrija. Għada kif ħarġet teżi tad-dottorat wieħed naħseb li taqra dwar l-apprentistat. Tajjeb, mill-fakultà tagħna, minn persuna b'esperjenza kbira fil-qasam. L-ewwel nett ovvjament għandek industrija u industrija. Dawk ovvjament l-industriji żgħar, l-iskuża tagħhom hija dejjem aħna żgħar u ma nistgħux nipprovdu din l-edukazzjoni jew dan it-taħriġ. Mela ħanibdew mill-viżjoni. Fl-Ewropa inna nitkellmu dwar soċjetà li titgħallem. Soċjetà li titgħallem tfisser mela li l-kol kemm aħna kif dejna l-programm responsabbli mill-edukazzjoni. Allora ma jistax jiġini industrialist li l-ħin kollu jippretendi lill-iskola, lill-istituzzjoni tgħallem il-ħaddiema tiegħu li tagħmilhom lesti għall-industrija u tajjeb joqgħod jiċċibeq ma jipparteċipax f'dan il-proċess. Mela l-ewwel messaġġ kontrodiskors tajjeb li rrid iwassal permezz ta' dal-programm hija li r-responsabilità għall-edukazzjoni tal-ħaddiema, għat-taħriġ tal-ħaddiema hija kollettiva u fejn għandek żgħar ikkreaw netwerk, ikkreaw komunità tat-tagħlim ħalli inti ovvjament imbagħad ekonomikament tiġi vijabbli. M'aħnax nagħmlu bħal Malti, m'aħniex kapaċi naħdmu flimkien. Il-ħin kollu f'kompetizzjoni ma' xulxin. U allura ovvjament dik tnaqqas mill-possibilità li l-fabbriki tagħna, l-industriji tagħna, l-workshops tagħna jittrasformaw ruhom f'spazji edukattivi. Jien dik il-viżjoni tiegħi li kull spazju, inkluż dal-istudju bħalissa, huwa spazju edukattiv, spazju potenzjal edukattiv. U allura mbagħad iva tidħol l-idea li ta' kredenzjalità ta' dak kollu li qed jiġri bħalissa l-festi. Kemm ngħidu l-isnajja tajjeb spiċċaw, mur fil-imħażen tal-festi, min jweldja, min jirriħama, min jirrestawra, dawk mhux kollha snajjiet li qegħdin hemmhekk kwieti imma li ħadd ma jirrikonoxxihom dik l-edukazzjoni. Almenu issa l-gvern ħabbar li se jkun hemm reġa' revamp tal-snajja permezz tal-imkas. Hemm ħafna snajja qed isiru b'mod kif qed tajt informa li ħadd ma jirrikonoxxihom. U sadattant naqalaw għal-ħin kollu fl-istatistika Ewropea li jisma' dak li għandu x'aqsam aċċess tal-adulti għall-edukazzjoni hemm isfel qegħdin, le m'aħniex hemm isfel. Il-ħin kollu għaddejjin, tajjeb, imma hemm sezzjoni qawwija li ma tinqabadx bil-kejl, din il-manija li issa l-edukazzjoni saret kejl, qed titfana lura għax hemm ħafna proċessi edukattivi li ma nistgħux inkejluhom, għadak mhux edukazzjoni wkoll. Mela, xtaqt tgħid li ftit ġud għax inti għandek responsabilità tal-kurrikulum dina nieħu gost kieku tgħidili. Aħna, intom tinxu bil-one size fits all, ġifiri, meta, għax, taf inti anka minn klassi, fatt li inti l-lum, jek tmur fil-primarja, jista' jkollok tfal ġejjin minn kulturi differenti, minn użanzi differenti, karattri differenti. Ġifiri, aħna intom, meta tajdu għamiltu l-istrateġija, edin taħsbu biex timbidel il-metodoloġija ta' kif tallem? Ċertament illi din il-bidla diġà bdiet. Voldri aħna dawk li ngħidulhom il-kisbiet mit-tagħlim, il-learning outcomes, kollha kemm huma qegħdin maqsumin fuq 3 livelli. U aħna l-istudent il-mira tkun li jilħaq l-ogħla livell. Imma dejjem għandu il-livell partikolari fis-suġġett partikolari illi dak l-istudent partikolari fej jista' ikun l-aħjar. Voldri il-lezzjonijiet u anke l-istess suġġetti huma li huma kollha huma mqasma b'dan il-mod. Jiġifieri aħna ma nebdu l-ebda stream waħda ħanuża il-kelma li konna nużaw fil-passat u qed nitfgħu it-tfal kollha rridu jgħaddu minn hemmhekk. Voldri żgur illi aħna u anke biex narġa' naċċenna għal dak li għad ftit ilu fejn ma qed nitilqu minn dipendenza totali ta' eżami wieħed l-istess għal kulħadd. Qegħdin nagħtu valur għax-xogħol li jsir fil-klassi mill-istudenti mal-għalliem tagħhom skont il-livell tagħhom.
U dan beda ġifieri Ekku, dan huwa ġifieri proċess. fejn jidħol aħna għax il-prof semma l-ħsieb kritiku, Ekku. il-kreattività. Daw qegħdin insarfuhom jew għadna Illi qegħdin insarfuhom il għaliex kemm it-teacher issa irrid ikun iktar kreattiv f'dak ix-xogħol li se jagħti l-istudent biex ikun jista' jassessjah dwaru. Kif ukoll l-istudent ingħata l-ispazju li jesprimu ruħu aħjar illa għaliex m'hemmx mistoqsija speċifika b'risposta speċifika, ħafna drabi ix-xogħol jingħata ittik spazju bejn inti toħroġ forsi ċertu kreattività. Ngħidu aħna jekk student ingħata xogħol eżempju li jagħmlu forsi f'kuntest ta' grupp fil-klassi, se jkollhom iktar opportunità jiddiskutu, joħorġu b'idejat u jagħmlu dak ix-xogħol flimkien. Mela inti qiegħed tesplora wkoll dawk il-ħiliet li inti taħdem fi grupp. Illi għajdli kif stajt qatt tagħmilha di f'eżami biex inti toħroġ li inti għandek dik il-ħila. Meta qed naraw dil-ħila kreattiva li tista' toħroġ flimkien ma' skabek fil-klassi. Jiġifieri żgur li hemmhekk dak il-proċess bdejnieh kif għadd bdejnieh mill-primarja u jibqa' sejjer sas-sekondarja, irridu nkomplu nsaħħuh, jiġifieri ma wasalniex. Ġifieri il-modell huwa mibni fuq il-modell universitarju fejn inti tittamel ir-riċerka, inti tfittex, inti toħroġ b'idejat ġodda. Aħna nisħu ħafna. Għax nimmaġina l-primarja jew is-sekondarja mhumiex. Ara, il-xogħlijiet li jagħtaw l-istudenti f'dan rigward ivarjaw u dik nisħu ħafna fuq aħna m'għandux jingħata dejjem l-istess xogħol, l-istess tip ta' xogħol u dejjem jiġi assessjat bl-istess mod. Għax inkella nkunu tlaqna minn eżamen immorna fieħor. Aħna l-idejal huwa li kemm jista' jkun l-għallim tal-klassi jesplora modi differenti kif jassessja lill-istudent li jistgħu jvarjaw milli jikkrea xi ħaġa l-istudent, milli jirriċerka lill-istudent, milli jmur id-dar jagħmel investigazzjoni, milli jmur id-dar u forsi jesplora, milli jista' jkun li jsir lilin barra mill-ħitan anka tad-dar u tal-iskola li se joħroġ barra, se jirriċerka, voldiri dan kollu qed jagħti dan l-ispazju fej qabel kien limitat, ħalli ma ngħid li ma kienx hemm, ma kien limitat. U llum espanda l-fatt li qed intuh valur illa li qed jimpatta fuq ir-riżultat finali tal-istudent. Allura kemm l-istudent qed jara l-valur tiegħu, kif ukoll l-għalliem u anke ngħid jien il-ġenituri qed iħossu din l-importanza ta' dan ix-xogħol. Mela, baqalek 4 sekondi għara biex. Mux għaddew 4 sekondi. Għaddew isma lajdak. Għadda malajr vera. U fil-fat, kelli iktar mistoqsijiet x'namel. A propositu, jinniħu gost nota anka li per eżempju l-school leavers naqsu issa. Żgur aħna issa nżilna kważi eżatt mal-medja Ewropea fej jidħol l-school leavers, voldiri edin fil-marġni ta' 9%, voldiri sar progress kbir hemmhekk, però kif qal tajjeb ħafna l-prof, aħna għandna ħafna suċċess hemm barra li huwa moħbi li ma nistgħux inkejluh, li x'aħna għandna ħafna nies li mhumiex early school leavers u forsi bid-definizzjoni li tiddefinixxihom l-Unjoni Ewropea jaqgħu taħta. Ekku. Profs, ma baqalix ħafna, però xtaqtek tkellimni ftit dwar x'hemm bżonn li jsir biex verament fil-qasam edukattiv ngħixu l-ugwaljanza u l-inklusività. Għandek piġama, Manuel? Ejwa, għandek raġun. Nerġa' nġibek, profs. Insomma, ovvjament, il-mistoqsija tiegħek hija mistoqsija li norbota mal-missjoni tiegħi li issa laħqet 3 deċenju fuqhom tal-ġustizzja soċjali. Dik għandha tkun l-istilla li dejjem tmexxina. U l-OECD wara li ovvjament tkun ħarġet ir-riżultati tal-PISA toħroġ dokument importanti x'qed jaħdem fl-iktar sistemi edukattivi ġusti li jista' jkollna. U hemm bejwet u ieħor 10 kmandamenti li m'għandix ċans nikkaverjhom, ħa nikkaverjalek wieħed biss ta' malajr minuta. It-tfulija bikrija. Ili nisħaq ħafna u l-pajjiż qed jifhem u qed jinvesti wkoll f'dan il-qasam fit-tfulija bikrija. Aħna ma nitwildux ugwali, Manuel, dan huwa fatt soċjoloġiku, fatt sfortunat, imma dak huwa l-fatt objettiv. U allura il-ġlieda għal ġustizzja soċjali fl-edukazzjoni tibda minn zero, minn meta jitwildu tfal. Jeżistu diversi programmi, jeżistu diversi servizzi wkoll lokalment, jien dejjem ninsisti
li mhux biss naħdmu ma' tfal minn kmieni permezz ta' childcare li hija imnebħa mill-ġustizza soċjali, imma ikollok programmi mal-familji għaliex it-tfal l-ekoloġija tagħhom mhijiex iċ-childcare biss imma hija l-familja. U allura programmi li jridu jindirizzaw il-ġustizzja soċjali, ġifieri l-iżvilupp holistiku ta' tfal minn kmieni, speċjalment ta' tfal li jitwitlu f'kuntesti sfortunati, irid jibda kmieni imma ma jistax jibda ma' tfal biss, irid jibda mal-familji tagħhom. Ġud diġà semma il-ġenituri, irridu nirresponsabilizzaw lil kulħadd. Klixé tal-proverbju ġvera Afrikan li għandek villaġġ li juħsib l-edukazzjoni ta' tfal ngħidu l-istess hawnhekk. Però tfulija bikrija hija waħda mill-kmandamenti il-kbar tal-ġustizzja soċjali. Grazzi ħafna, Pros, grazzi ħafna Ġud, tassem interessantissimu u jien napprezza ħafna u naf ċert li anke intom minn djarkom apprezzajtu din id-diskussjoni. Jalla d-diskussjoni tkompli kif nistenna illi anke dan is-suġġett ukoll waqt il-Konferenza Nazzjonali l-Istat tan-Nazzjon li għandu jsir ix-xahar id-dieħel, naf li jkun hemm l-istħarriġ li jkun sar ħalli il-pedament li għandu bżonn pajjiżna l-kull qasam kif edna huwa l-edukazzjoni u allura hija xi ħaġa dinamika li nkomplu naħdmu lkoll flimkien biex kemm jista' jkun nollu il-livell tagħha. Grazzi tal-li segwejtuna u nagħtikom il-lejl it-tajjeb.